Inizjattivi tajbin ma tistax issejħilhom ħżiena. Sar dan waqt Breakfast News fuq One il-kellim nazzjonalista l-Finanzi Tonio Fenek b'referenza l budget 2014. Għandu numru ta' miżuri illi biex inħeġġu n-nies jitlu fid-dinja tax-xogħol huwa tajjeb id-direzzjoni tagħhom ħafna minnhom fuq li kien hemm kompla jibna fuqhom, affarijiet li jaġevolaw in-nisa biex jitlu fid-dinja tax-xogħol dak hu tajjeb. U mhux ngħidulu ħażin għax huma inizjattivi tajbin. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna stqar li għall-kuntrarju ta' baġit preżentat minn gvern preċedenti dan il-baġit juri iswed fuq l-abjad x'miżuri ser ikunu qed jittieħdu. Żieda fis-sisa fuq is-sigaretti dak qed jitkellem fil-Novembru ta' 2012. Bħalma jiġri kważi kull sena tgħidilna liċenzji kull sena nollhom biex dejjem ninkoraġġixxu tnaqqis fil-konsum għal raġunijiet ta' saħħa. Aħna m'għadniex hekk, aħna għadna sa jsiru għadna kemm huma 20 miljun ma għadniex nisfu u ma noqogħdux ħafna bżar u ħabba s-saħħa. Fost il-miżuri li minnhom se jibbenefika l-poplu Malti, f'dan il-baġit se titwetta il-wed elettorali tar-rifużjoni tat-taxxa fuq ir-reġistrazzjoni tal-vetturi. Eluf ta' konsumaturi Maltin u Awċin ingidmu meta taħt gvern nazzjonalista ħallsu taxxa żejda fuq ir-reġistrazzjoni ta' vetturi minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dan il-proċess se jsir minn gvern laburista fuq medda ta' 7 snin u se tingħata bħala pagament ex grazzja lil dawk li reġistraw vettura għal skop ta' użu personali bejn Mejju 2004 u l-2008. Il-Ministru Cicluna konferma li r-rifużjoni se tingħata kollha, iżda Tonio Fenek ta' jifhem li jekk qatt jiġi elett gvern nazzjonalista din il-miżura tista' tisfaxxa fix-xejn. Fuq 7 snin se jieħduha kollha. Jekk jitla l-Partit Nazzjonalista 4 snin oħra, se tkomplu fejn. Meta narawh kemm ikun ħallas effettivament nieħdu l-pożizzjoni tagħna m'għandix għalfejn għidlek iva jew ma tħossni għandek tintratta. Tonio Fenek saħansitra mera lill-ekonomisti ta' esperjenza kbira, Alfred Mifsud, Lino Brigurio u Karm Farrugia. F'intervista mal-Gazzetta Malta Today sqarru li l-baġit juri kemm il-gvern għandu l-ekonomija taħt kontroll. Dawn kollha huma reazzjonijiet ta' kaldo. Kieku l-Ministru it-taxxi ġodda li jagħmel. Tal-moment. Intant waqt il-programm TVAM l-ekonomista Nino Briguglio faħħar il-baġit għal miżuri mirati sabiex jonqos id-deficit. Kull miżura ħajkollha plus u minus anke tad-dawl, jiġifieri jekk nagħtu l-messaġġ li nistgħu naħlu kemm irridu ħażin. Però l-fatt li dak li jkun ħajkollu żed flus fideh tajjeb għax iżjed in-nefqa. Jiġifieri nerġa' intendi x'għad fil-bidu, jekk wieħed iħares il-budget mod ġenerali, naħseb irid jagħmlu very good darba il għaliex jidhru issa naraw fl-aħħar tas-sena il-miżuri ħajatu frott.